256 akademiku mill-Università ta' Malta inaqdu taw l-appoġġ tagħhom għall protesta nazzjonali li se ssir nhar is-Sibt li ġej bit-tema Xebbajtuna fejn qed iħeġġu għal bidla urġenti fl-ambjent u fl-ippjanar. L-akademiċi fl-Università ta' Malta naqdu mal-moviment Graffiti, Friends of the Earth Malta, fl-imkien għall-ambjent aħjar, Din l-Art Ħelwa, Nature Trust Malta, Awdix, BirdLife Malta u Ramblers Association Malta sabiex jinstab mudell ekonomiku li tejjeb b'mod eku l-kwalità tal-ħajja. Dan fil-waqt li qed issir pressjoni għal riformi fil-policies ambjentali tal-ippjanar u tal-artijiet. Fl-aħħar jiem dawn it-tmien qdiet ħabbru li se jprotestaw kontra l-isfreġju ambjentali u l-kostruzzjoni bla rasan. Fi protesta li se ssir nhar is-Sibt fil-10:30 ta' filgħodu bil-punt ta' tluq ikun mill-Funtana ta' Tritoni. F'din il-protesta nazzjonali li qdietu magħhom aktar minn 250 akademiku ser ikunu qed jitolbu li jinbidlu l-policies tal-ippjanar bħal dawk li jippermettu l-bini fl-ODZ, l-oli u l-intensità tal-bini, l-oli tal-lukandi u l-iskedar ta' postijiet storiċi u ta' valur sabiex tieqa fil-mewġa ta' kostruzzjoni li ma tirrispettax il-kuntest, il-wirt storiku, l-ambjent naturali, il-bdiewa u r-residenti. Qed issir ukoll pressjoni biex titwettaq riforma radikali fl-istituzzjonijiet kollha responsabbli mill-ambjent, l-ippjanar u l-artijiet sabiex dawn jibdew jaħdmu b'mod serju, trasparenti u indipendenti mill-politiċi u min-negozji. Dan apparti li hemm talba qawwija sabiex jinbena mudell ekonomiku li jfittex kwalità ta' ħajja aħjar għal kulħadd minflok tkabbir ekonomiku bla qis ibbażat fuq il-qlieħ tal-ftit. Il-Partit Nazzjonalista wkoll ilu snin jagħmel pressjoni fuq il-Gvern sabiex ibiddel il-mudell ekonomiku tiegħu u ma dan il-kort ta' kundanna qed jingħaqdu wkoll diversi sindki laburisti li fl-aħħar ġimgħat tkellmu apertament kontra l-isfreġġju ambjentali.